fuq il-medja soċjali tkellmet waħda minn 13 persuna self-employed li ilhom xhur sħaħ jiġru wara l-Ministru Clayton Bartolo u l-Kummissarju tal-Films Johan Grech biex jitħallsu tax-xogħol li għamlu 3 snin ilu. Hekk stqarret Arabella Vella Baldacchino, make-up artist li kienet involuta fi produzzjoni tal-film Commission 3 snin ilu, flimkien ma' diversi ħaddiema oħra li għadhom ma tħallsux għax-xogħol li għamlu. Vella Baldacchino spjegat li għadha sa issa flimkien mal-kollegi tagħha tiġri kemm wara l-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo kif ukoll il-Kummissarju tal-Films Johan Grech sabiex titħallas għal xogħol li għamlet fil-perjodu tal-Covid, xogħol li permezz tiegħu lanqas setat tmur id-dar mat-tfal tagħha għaliex kienet għaddejja il-pandemija. Din l-artista spjegat li fil-waqt li hi u l-kollegi tagħha iridu jsibu mod kif jaqilgħu lejxin tagħhom iħallsu l-kontijiet u jibqgħu għaddejjin bħajjithom huma b'referenza għal Bartolo u Grech għandhom xi berbqu fuq filmat qasir li allegatament sewa lil pajjiżna mit-taxxi tal-poplu €500,000. Actually, the legend will go with me. Be careful, it's precious. Like me. I have to go. Għamlet referenza wkoll għal fatt li l-Ministru u l-Kummissarju tal-Films m'għandhomx grazzja mal-ħaddiema li jesprimu dak li jħossu, imma jridu biss persuni li jaċċettaw dak li jtuhom mingħajr ma jsaqsu ebda mistoqsijiet. Fl-aħħar ġranet kienu ħafna ħaddiema esponenti u atturi li kundannaw l-imġiba tal-Kummissarju tal-Films Johan Grech illi nefaq €900,000 mit-taxxi tal-poplu Malti sabiex sar filmat ta' 10 minuti għal-Mediterrane Film Festival, filmat illi kien jinkludi lilu stess bħala protagonista ewlieni. Fost dawk illi kritikaw b'saħħa kien hemm l-attriċi u preżentatriċi laburista Lara Azzopardi. U minkejja din il-barrax ta' kritika lejn Johan Grech kien il-Ministru Clayton Bartolo stess li jissibt filgħodu iddikjara illi wara kulħadd taref u minkejja li wissieħ sabiex ma jerġax huwa jinżalu l-kappell tax-xogħol illi jagħmel. Il-Kummissarju tal-Films qed jagħmel xogħol ieħor tajjeb ħafna, jiġifieri ninżalu l-kappell għax-xogħol tant tajjeb li qed jagħmel. Xejn Riolo għal Net News.